Il-Gvern Malti tenna d-deċiżjoni li ħadu l-mexxejja Ewropej f'Ġunju li għadda dwar il-vapuri ta' qdiet mhux governattivi li kienu qegħdin jagħmlu missjonijiet ta' tiftix u salvataġġ tal-migranti fil-Mediterran. Fittra mibgħuta mill-Ministru Helena Dalli lid-delegazzjoni tal-Parlament Ewropew li talbet lill-Gvern iħalli jitilqu minn Malta l-vapuri MV Lifeline u Sea-Watch 3, il-Gvern fakkar fil-konklużjonijiet tal-Kunsill Ewropew ta' Ġunju li għadda. Qal li l-Kunsill kellu pożizzjoni ċara dwar l-operazzjonijiet tal-bastimenti tal-NGOs fil-Mediterran fejn kien hemm qbil li dawn iridu jirrispettaw il-liġijiet internazzjonali u ma jxekklux l-operazzjonijiet li qed iwettqu l-Gwardji tal-Kosta Libjana. Dwar l-MV Lifeline il-Gvern qal li Malta timxi bir-rule of law u d-deċiżjoni dwaru ttieħdet la darba jkun hemm deċiżjoni mill-Qrati Maltin. Il-Gvern qal lill-membri parlamentari Ewropej li kien konsistenti mal-obbligazzjonijiet internazzjonali dwar it-tiftix u s-salvataġġ tal-immigranti fir-reġjun tal-Mediterran. Qal li dan seħħ minkejja nuqqas ta' solidarjetà. Sostna li l-Gvern mar lil hinn mill-obbligazzjonijiet tiegħu meta ħalla l-MV Lifeline u l-Aquarius jidħlu bl-immigranti f'Malta meta ma kienitx l-awtorità kompetenti bil-koordinazzjoni tas-salvataġġ. Minkejja dan stqarr li xorta waħda offra l-kooperazzjoni u l-assistenza tiegħu biex jevita kriżi umanitarja għal darba tnejn. Qal li Malta ħadmet qatih biex waslet għal inizjattiva ad hoc biex ir-responsabbiltà tal-immigranti tinqasam bejn qatt ta' pajjiżi Ewropej. Dan fid-dawl ta' nuqqas ta' ftehim dwar il-kwistjoni tal-immigrazzjoni bejn il-pajjiżi membri.